F'perjodu meta bħalissa l-anzjani f'residenzi għall-anzjani ftit jew xejn jistgħu jirċivu żjarat minn qrabathom kawża tal-pandemija tal coronavirus dawk f'residenza residenza żammit ħleb issa spiċċaw lanqas jistgħu l-ambjent barra. Danek hekk kif xi ħadd iddeċida li għad kbir ta' siġar tneżżaw sazzok b'ħafna jesprimu ruhom disgustati fuq Facebook. L-anzjani kienu jeddu gost jaraw la safar fil-wat li s-sġar kienu jiprofdu dell partikolarment misħana għawija tas sajf. Għal-ħafna dawni s-sġar kienu ta' wens, blarja friska l-bot, mitħahen tal-karozzi. L-impiegati ta' residenza li t-kelmu News, għallu li ma' jistawx jifmu raġuni din d-deċizjoni. Aktar xizda, d-deċizjoni ficċet it-tijedet f'dawni zminijiet, għax il-bibin ta' residenza sammit klep u ma' l-vizitatori uħut et tistasu jekk inxem xie raġuni ulterjuri għal din il-mozza. Li użgur komplew jajdu l-ħaddima li l-anzjani spiċċaw jitilfu parti sabiħa ta' rezidenza li tant kun juħobbu għax kienet iż-zommi -il l-om il-wens.